Il-każ tat-turist li tlieta li għadda tressaq il-qorti fuq possess ta' droga u li l-pulizija kkonfermat li ma kienx taqa' taħt id-definizzjoni ta' kannabis għall-użu mediċinali għajjem diskussjoni dwar l-użu tal-kannabis mediċinali f'Malta. Ma' One News, iċ-ċermen tal-Awtorità tal-Mediċini il-Professur Anthony Seracino Inglot għalli l-iskop tal-liġi kien li min għandu bżonn l-użu tal-kannabis għal raġunijiet mediċinali kun jista' juża. Malta biex tuża l-kannabis irid ikollok riċetta mit-tabib, irid ikollok fil-qasir, irid ikollok permess mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, li irid ikollok il-control card u differenza mill-mediċini l-oħra kontrollati barra irid ikollok il-permess tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika hija li din id-darba r-riċetta ma tistax toħroġ b'emerġenza. Jiġifieri wieħed irid ikun stabilit li sejħu din il-mediċina għax intużaw il-mezzi l-oħra kollha li ma ħadmux. Mistoqsi jekk persuna tistax tixtri l-kannabis mediċinali u timportaħħa f'Malta, il-professur spjega kif hemm ċertu kundizzjonijiet li wieħed irid joqgħod attent għalihom. Assolutament le. Il-liġi tagħmilha ċara tont illi għaw Malta l-uniku kannabis għall-użu mediċu li jista' jintuża huwa dak illi jiġi manifatturat skont GMP, li jiġi importat skont il-proċedura normali għal-mediċini kollha. Il-professur Seracino Inglot għalli m'hemmx bżonn tibdil fil-liġi hekk kif il-bidu sar breqqa kbira, tant li kumpaniji oħra tal-kannabis mediċinali qed jinvestu f'pajjiżna. Dan hekk kif is-sistema f'Malta turi element ta' għarfien xjentifiku. Jina naħseb illi le, il-bidu sar tajjeb, mexxin passaqli, għanna fama għal li qed nibnu ċentru qawwi ta' fuq il-kannabis, ċentru xjentifiku, qed ikonna rispons kbir l-industrija li trid tiġi Malta, meta nsaqsihom għalfejn tridu tiġu Malta intom mill-pajjiżi tad-dinja kollha jgħidulek inħabba s-serjetà li hawn, inħabba s-serjetà tal-liġi kif għaddiet, minħabba s-serjetà tal-awtorità tal-mediċini. Il-professur Seracino Inglot saħaq li s-sistema ta' Malta qed tiġbed interess minn bosta pajjiżi mhux biss Ewropej. Tgħid kull ġimgħa aħna jkollna vista minn xi ħadd li jrid jara kif qiegħda tinħadem is-sistema. Sissa il-fama tal-pajjiż hija għolja ħafna, l-idea ta' barra li qed iħallsu lejn Malta li hawn knowledge xjentifiku fuq is-soġġett u li mexxin tajjeb ħafna.